Il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD flimkien mal-membri tat-Task Force iltaqgħu biex jiddiskutu l-Viżjoni Malta 2050, l-istrateġija nazzjonali mirata biex issawwar futur ekonomiku, soċjali u ambjentali sostenibbli għal pajjiż. Il-laqgħa ġabret flimkien lill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri, l-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul, lill-membri tal-MCSD Task Force, l-imsieħba soċjali kif ukoll konsulenti tekniċi mill-MCSD u mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Matul il-laqgħa l-Gvern ippreżenta l-bażi inizjali tax-xogħol li sar sissa filwaqt li l-imsieħba soċjali taw ir-reazzjoni tagħhom dwar dak li ġie diskuss. Id-diskussjoni ffukat fuq il-metodoloġija tal-viżjoni u l-prijoritajiet ewlenin fosthom it-tisħiħ tal-ekonomija, it-titjib tal-edukazzjoni, il-kura tas-saħħa, it-trasport, is-sigurtà tal-ikel u tal-enerġija kif ukoll it-trawwim tas-sostenibilità. Għawdex u l-sfidi uniċi li jaffaċċja kienu wkoll diskussi. Il-Chairperson tal-MCSD, il-Perit David Xwireb, iddeskriva l-inizjattiva bħala proġett kuraġġuż u dettaljat fundamentali għal-futur ta' Malta. Ġie ppreżentat lilna l-groundwork li għamel il-Gvern u l-imsieba soċjali tawn ir-reactions għal dak li rajna. Bdejna wkoll nippruvaw niffurmaw il-ħsieb il-metodoloġija ta' kif se nippruvaw nimmaġinaw pajjiżna jiżviluppa f'din is-sena daqshekk importanti mirata tal-2050. Xogħol kbir, xogħol qalil u ta' dettall li għad trid isir fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin.